Surveyor tal-Gvern jinsab fil-proċess li jitlab bord il-Bastiment Conscience wara sigħat ta' negozjati bejn il-Gvern u rappreżentanti tal-Bastiment. Fis-qarrija fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li wara deċiżjoni l-Gvern il-ħadd wara nofsinhar saru komunikazzjonijiet fejn intqal li l-Gvern Malti kien lest li jibgħat surveyor fuq il-Bastiment bil-kondizzjoni li jibqa' stazzjonat fejnu, jiġifieri barra mill-ibħra territorjali Maltin. It-tnejn l-ekwipaġġ għamel talba biex wara li s-surveyor jitħalla jitlaq abbord awtomatikament il-Bastiment jiddaħħal fil-portijiet Maltin. Dr. Abela spjega li fl-istess ħin sar attentat ieħor biex minflok jiddaħħal fil-portijiet, il-Bastiment jidħol fl-ibħra territorjali Maltin u jittellaw 3 persuni oħra abbord li ma kellhom ebda rabta mal-Bastiment. Madankollu il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern żamm il-pożizzjoni tiegħu. Żied jgħid li wara li l-kaptan laqa talba is-surveyor ittieħed dejn il-Bastiment bilan li jitlaq abbord u jagħmel analiżi tal-ħsara li saret fuq il-Bastiment, allegatament b'attakk fuqu kmieni s-sibt filgħodu mill-forzi militari Iżraeljani. It-tieni parti tal-iżvilupp kienet illi 6 persuni li kienu fuq dan il-bastiment għamlu talba biex jinżlu ġewwa pajjiżna u jkunu jistgħu jitilqu immedjatament lejn pajjiżhom. Dik it-talba ġiet aċċettata minnu fih u bħalissa qegħdin fil-proċess dak il-persuni li jinżlu mill-bastiment jiġu trasportati mill-Forzi Armati ta' Malta lejn il-portijiet tagħna u minn hemmhekk imbagħad aktar tard illum ser ikunu jaqbdu ajruplan lura lejn pajjiżhom. Irrimarka li fl-aħħar sigħat saret ukoll laqgħa mal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, laqgħa li fi kliem Dr. Abela tmexxiet bi spiritu ta' qda nazzjonali. Fl-intervent tiegħu fil-Parlament Dr. Grech qal li l-Oppożizzjoni mill-bidu esprimit ħassib dwar is-sigurtà nazzjonali u dawk li jinsabu abbord il-bastiment. Esprima sodisfazzjon dwar il-laqgħa mal-Prim Ministru għax qal li matula jingħata l-aċċertamenti kollha li qed jiġu mħarsa l-interessi tal-poplu Malti u tas-sigurtà ta' pajjiżna. U għażiet jgħid li għall-Partit Nazzjonalista kull ħajja tot u għal dan qal li jinsab sodisfatt li ingħata wkoll garanzija li qed jitħarsu wkoll is-saħħa u l-ħajja tal-persuni li hemm abbord il-vapur. Nixtieq ukoll l-appell tiegħi anki f'dan is-sens għaliex mhux aċċettabbli illi f'ċirkustanzi bħal dawn ikun hemm min jipprova jieħu japprofitta ruħu minn sitwazzjoni biex jipprova joħloq xi kwistjoni jew xi kriżi. Għalina l-interess nazzjonali jibqa' l-ewwel u qabel kollox u għalhekk inħossni sodisfatt illi bħala Gvern u Oppożizzjoni ittieħdet din it-triq. Il-Kap Nazzjonalista temm billi ringrazzja lill forzi tal-ordni ta' pajjiżna u lil kull min b'xi mod jew ieħor huwa involut fil-każ.